il għad ekonomika fl-Unjoni Ewropea, partikolarment b'referenza l-Greċja u is situazzjoni fil-Libja, kienu temi ewlenin diskussi bejn il-Prim-Ministru Joseph Muscat u l-Kanċillir Ġermaniża Angela Merkel fuq iż-żewġ semi der li jemħsibijiet komuni bejn iż-żewġ naħat. bil prim ministru Joseph Muscat jinsisti għal iktar minn darba f'konferenza tal-aħbarijiet li l-Unjoni Ewropea ma tiflaħx li l-Libja tispiċċa stat fallut. Zid li fil-waqt li wħed jifem itħassib bis situazzjoni fl-Ukrajina, jridu jittihdu koll il-passi li jem bżon fil-kas tal-Libja. Għalli manduxi kunem ezitazzjoni li tindbat missjoni ta' paċi ta' nazjoni jitma' fil-Libja. Il-Kanċillir Merkel għalet li fil-dawl ta' teddida mill-estremisti ta' bel ma' l prim ministru li jem bżon sforz biex il-Libja ma' tkunx stat fallut. Anka missjoni ta' paċi jek gvern ta' da' jitlob dan. Aċara jit il prim ministru għamela ċara li f-situazzjoni dawn il-Germania ndaw kol obbligu morali li taġixxi sosta l-Unjoni Ewropea ma tistax tħalli vojt li jintela mill-estremisti u terroristi. Il-ħsibijiet kienu ċarju wkoll dwar il għada ekonomika fil-waqt li għamil ċara l-Gvern Malti huwa kontra tnaqqis fid-dejn li għandha l-Greċja għal li huwa li jkun hemm diskussjonijiet fuq aktar flessibilità. Aħna ma nistgħu naqblu li jkun hemm tnaqqis fid-dejn tal-Greċja. Jiġifieri il-flus li sellif naridu lura dik di, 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 sempliċi bħal daqsek. Minna l oħra jekk hemm lok kif nemmel li hemm lok għal ċertu flessibilta b'dak li għandu xaq samma kemm ikun twil repayment period. Il-rati ta, ta' ta' interessi, il-tip ta' riformi strutturali kif jiġu it-tajmijati, dak u ma' affarijiet li jistaw jiġu diskussi imma il fluss li Malta, ta taxers Maltin taw, iridu jiġu l Merkel li fil-passat id-dikjarat il-gvern grek rizjonora l-obligi tijaw, għalet il-gvern ta' Tsipras jilu fitmesċi jafti ġemat u għalek ta' jepuħet jarax sikun jkun et jiproponi. Pero zewċnaħat għablu li għandu da' kollu possibli blan il-Greċja tiqpa fit żona euro.